18 il-lokalità se jaraw tisbieħ fil-lokalità tagħhom permezz ta' proġetti finanzjati mill-Fond għall-Ippjanar u l-Iżvilupp. Il-proġetti b'investiment ta' aktar minn 2,200,000 euro ifissru kwalità ta' ħajja aħjar għal eluf ta' residenti f'lokalitajiet bħal Ħamrun, il-Belt, Birkirkara u l-Mellieħa. F'intervista ma' One News il-Perit Franz Mallija, assistent direttur fl-Awtorità tal-Ippjanar, qal li l-fondi jiġu mill-istess lokalità u kienu mitqlu deb biex bosta kunsilli sebħu l-lokalitajiet tagħhom permezz tal-ħolqien u t-tiswija ta' bosta faċilitajiet bħal ġonna pubbliċi u bandli. Din għall-inqas jgħidu għall-Kunsill Lokali stess illi kieku ma kienx hemm dal-fondi ħafna mill-interventi, speċjalment ta' proġetti li huma għall-komunità, bandli, ġonna, pavimentar ġdid, daw ħafna minnhom b'dal-fondi saru. Kunsill Lokali jgħidulek kieku ma kienx dal-fondi ma konniex nagħmluhom. Fil-bidu tal-2017 dan il-fond ra bidla notevoli, kif illum jiġbor fih flus ġejjin minn 3 skemi. Il-Commuted Parking Payment Scheme u l-Urban Improvement Fund li jagħmlu tajjeb għan-nuqqas ta' parkeġġi meta jsir xi żvilupp u 20% ta' dħul mill-iskema ta' regolarizzazzjoni ta' proprjetà. Fisser kif b'din l-iskema l-Kunsilli Lokali minflok japplikaw f'numru ta' fondi differenti, issa japplikaw f'wieħed li jiġborhom il-kol flimkien. Min-naħa tagħha l-Awtorità tal-Ippjanar tassigura li l-iżviluppi jew it-tisbieħ propost ikunu tal-aqwa ġid tal-komunità. Nagħmluhom ukoll b'tali mod illi kemm jista' jkun inti d-dawl ma jinfirix l-ġemba, imma kemm jista' jkun l-isfel. Men inti kellna Kunsilli Lokali li qalulna isma' ma kenniex gergir wara li implementajna d-dawl ġdid mingħand il-ġirien għax daħlilhom id-dawl mit-tieqa meta kienu reqdin. Ġifieri dik il-problema wieħed jieħu l-opportunità biex jindirizza wkoll. Fost it-tibdil li daħal fis-seħħ kien hemm li twessa l-għan tal-proġetti proposti. Ħallejna qisu grey area biex il-Kunsill Lokali ma torbotlux idea jekk kollu xi idea li ħadd ma ħaseb fiha. Jew intaqa' magħha meta qed jivvjaġġa barra jew xi ħadd taħ xi idea. Jiġifieri inti kemm jista' jkun ma torbotlux idea għal xejn. Żied jgħid li għalkemm il-fondi japplikaw għalihom il-kunsilli jistgħu jsiru minn għaqdiet mhux governattivi jew individwi li però japplika għalihom il-Kunsill Lokali. Sa nofs Marzu il-fondi disponibbli mhux użati kienu jammontaw għal kważi 29 miljun euro imqasma fuq 68 lokalità. Fondi li minn ftit xhur ilu hawn jidher li qed tiżdied ir-rata ta' użu tagħhom. Biżżejjed ngħidlek li fi frar kellna iffirmar ta' proġetti 10 proġetti f'daqqa li ma tantx hija xi ħaġa normali u jidher li dit-trend se tkompli. Is-Sur Mallija spjega li l-ħsieb u li fil-ġejjieni tkun imħeġġa l-kollaborazzjoni bejn il-kunsilli biex dawn iġibu flimkien il-fondi tagħhom u flimkien jindirizzaw kwistjonijiet komuni.